Il-liġi sfortunatament hija sikta. U allura ma tatinix ħiel dwar xiġri. B'nidem allura ikollu jispekola, dan jekk l-investigazzjoni tiġa saret, nimmaġina l-Kummissjoni jew tista' tagħmel referenza għas-sejbien illi tiġa tkun għamlet u tirreferi lilhom, tista' tagħżel illi tarġa' tagħmel investigazzjoni mill-ġdid, jew tista' tagħżel sempliċement tgħid li l-investigazzjonijiet kienu intemmu u tagħżel li ma tipproċedix biex tagħmel investigazzjoni ulterjuri. Sfortunatament il-liġi hija sikta fuq dan il-fatt, ma semmix la minima u laqqas il-massimu li ddum, ġifieri wieħed ma tantx jista' jgħid kemm huwa t-terminu għax terminu fir-realtà l-liġi ma semmix. Fir-realtà naħseb din hija xi ħaġa li l-Kummissjoni ħajkollha tarbel għax mill-ftit riċerka li għamilt ma jidhirx li hemm preċedent dwar di. Ġifieri ħadkun naħseb l-ewwel darba x'kemm hemm xi preċedenti antiki, però ħadkun l-ewwel darba li ħajkollha tagħmel din it-tip ta' deliberazzjoni l-Kummissjoni jekk tistrieħx fuq dak li sabet diġà tibdix mill-ġdid jew inkella sempliċement twieġeb li ma tistax tarġa' tagħmilha.